Wara 4 ġimgħat ta' tħejjija permezz tal-Avvent, issa bdejna niċċelebraw iż-żmien tal-milied. Bħalissa kulħadd qiegħed jawgura il-milied it-tajjeb lil xulxin. U b'milied tajjeb aħna nifhmu milied mingħajr inċidenti, milied mingħajr inkwiet, milied mingħajr ġlied, milied li ngħadduh fil-paċi, fuq kollox fil-ferħ bejnietna maqudin bħala familja waħda. Fil-milied u f'dan iż-żmien tal-milied nistgħu ngħidu li aħna l-bnedmin noħorġu dak li huwa l-isbaħ u l-aħjar biex ngħidu hekk minn ġo fina, l-isbaħ sentimenti, speċjalment sentimenti ta' ġenerożità u sentimenti ta' solidarjetà ma' xulxin. Biżejjed naħsbu pereżempju f'tant kampanji ta' karità illi jiġu organizzati matul dan iż-żmien u li l-kol kemm aħna tant nagħtu b'ġenerożità u niftaħru li aħna tant ġenerużi biex ngħinu il-min forsi huwa f'sitwazzjonijiet ftit tajbin fostna. Dan kollu huwa tant f'postu f'dan iż-żmien tal-milied għaliex anke meta aħna immorru għal dak li huwa s-sens nisrani tal-milied, is-sens reliġjuż tiegħu, tant hemm fih dan l-element ta' ġenerożità u ta' solidarjetà. Fih aħna propju nfakru l-ikbar ġest ta' ġenerożità illi sar magħna l-bnedmin minn Alla nnifsu. Alla illi batilna tagħna l-isbaħ u l-aqwa li seta' jagħtina lill-Ibnu stess. It-tarbija Ġesu din li huwa l-iben Alla li sar bniedem biex ikun is-Salvatur tagħna. Matul dan il-lejl tal-milied, il-Knisja taqralna għal darb'oħra dak ir-rakkont ħelu li nsibu fil-Vanġelu tat-twelid ta' Ġesu. Ġesu illi twilet fil-faqar, x'imkien fil-moħbi, il-barra mill-belt ta' Betlem. Rakkont li fih ħafna dettalji li qegħdin hemmhekk b'tifsira speċjali. Hawnhekk nixtieq nagħmel jew aħjar referenza għal żewġ elementi partikolari illi bihom l-Evanġelisti rridu jgħidulna min hu dan Ġesu, x'inhi din it-tarbija li twildet. Għandna l-anġli fuq naħa illi jagħtu l-aħbar u n-naħa l-oħra ir-rajja li jilqgħu l-aħbar. Il-preżenza tal-anġli qiegħda hemmhekk biex tfisser l-ispeċjalità ta' din it-tarbija. Propju aħna nemmnu kif għadt li dan huwa l-iben Alla li sar bniedem u l-anġli qed jagħtu din l-aħbar, din l-idea ta' divinità li takkumpanja t-twelid ta' din it-tarbija. Ġesu imħabbar bħala Salvatur tal-bnedmin. Però min-naħa l-oħra għandna r-rajja illi huma l-ewwel li jilqgħu l-aħbar. Ir-rajja illi hekk ħafna drabi aħna nħarsu lejhom b'ċertu sentiment partikolari bħala dawk in-nies illi qishom l-anġli qajmuhom mal-lejl kienu riqdin u dawn telqu mill-ewwel biex jaraw il din it-tarbija li twildet. Dan huwa l-mod kif aħna nħarsu lejn dawn ar-rajja. U allura lina r-rajja kemm kienu nies twajba u nies sempliċi. Fil-verità, fost il-Lut, ir-rajja pjuttost kienu identifikati ma' dik il-kategorija ta' nies bħalma kienu pereżempju l-pubblikani li jissemmew fil-Vanġelu, bħalma huma n-nisa tat-triq, il-prostituti. Ir-rajja ma tantx kellhom fama tajba fost in-nies ta' żmienhom. Allura meta qed ikunu huma li lilhom qed tixxandrilhom l-aħbar, meta qed ikunu huma li jmorru l-ewwel nies biex jaraw lil din it-tarbija Ġesu, lil dan is-Salvatur li twieled, il-messaġġ x'inhu? Li Ġesu ġie propju għal darb'oħra li ġie għal midinbin. Ġesu li ġie għal kulħadd. Tantu hekk l-ewwel fost dawk li qed imorru biex jiltaqgħu miegħu qed ikunu propju dawn ir-rajja li kif qed ngħidu fil-ġudizzju tan-nies kienu nies ħżiena. Ħsieb forsi tal-aħħar Ġesu li jgħidilna l-Evanġelista meta twilet il-Madonna fi sqietu u qeditu f'maxtura. Dan id-dettall mhux qiegħed hemm għal xejn. Il-maxtura nistħajjel ħafna minnkom tafu hija l-post minn fejn kienu jiklu l-annimali. Mela Ġesu li qiegħed jitqiegħed f'maxtura qiegħed hemm biex jgħidilna li hu qiegħed hemmhekk biex aħna nistgħu niklu minnu, biex aħna nagħmluh l-ikel tagħna,
ġie hemmhekk biex verament jingħata kollu kemm hu lilna bħala ikel. Nafu fil-fatt Ġesu kif ħallel nnifsu bħala ikel għalina fl-Ewkaristija mqazza. Imma mhux biss, Ġesu għal ikel tagħna wkoll fil-kelma li hu ħallilna. Il-kelma tiegħu hija wkoll l-ikel għal ħajjitna. L-istess eżempji ta' ħajtu, dak kollu li għamel f'ħajtu huwa l-ikel għalina biex aħna nistgħu ngħixu bih, biex aħna nistgħu nissaħħu bih. Il-messaġġ tal-miliet jibqa' wieħed. Kemm aħna lesti nilqgħu lil Ġesu f'ħajjitna jew le. Kemm aħna kapaċi naraw f'Ġesu dak li hija verament dak li għandna bżonn fil-ħajja tagħna biex ikollna l-ferħ, biex ikollna il-paċi tas-sew. Dik il-paċi li tant insemmuha f'dan iż-żmien tal-miliet. Il-miliet.